Il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili ordinat lill-Avukat tal-Istat biex iħallas kumpens ta' aktar minn 75,000 euro lis-sidien ta' proprjetà fil-Birgu li ilha tinkera sa mill-1962. Il-post kien qed jinkera għal prezz ta' madwar 70 euro fis-sena u wara l-1989 ġie mikri lil xi ħadd ieħor għal kera ta' 203 euro fis-sena. Is-sidien kienu qegħdin jgħidu li tali kera lanqas biss kienet biżżejjed għal xahar wieħed. Din id-deċiżjoni mogħtija mill-imħallef Audrey Demicoli hija oħra minn kullana ta' sentenzi li fi kliem sempliċi ifissru li minħabba nuqqasijiet serji fil-liġi il-poplu mit-taxxi qed ikollu jħallas għal dawn id-drittijiet miksura. Għas-sidien der l-avukat Mark Fenegvella, raġel Ċipriot ġie mmultat u ngħata sentenza sospiża wara li nstab ħati li aggredixxa 3 pulizija waqt li kien fis-sakra. Il-każ seħħ fil-Mellieħa fejn l-akkużat wettaq atti indiċenti fil-pubbliku, irreżista l-ordnijiet tal-pulizija u aggredixxa 2 kontistabbli u spettur. Il-Maġistrat Charmaine Galea fid-deċiżjoni tagħha konsidrat il-fatt li r-raġel għandu kondotta nadifa u li ammetta mal-ewwel. L-Ispettur Ryan Vella mexxa l-prosekuzzjoni. Raġel minn Bormla li llum għandu 42 sena ġie liberat minn kull akkuża fuq każ li jmur lura għal Settembru tal-2004 u li dwaru baqa' qatt ma jingħata sentenza. Każ li jdur ma' saga ta' differimenti bil-provi konkreti ma jinġibu qatt. Meta tressaq l-akkużat u kellu biss 23 sena u l-akkuża tgħid li għamel użu minn karti folot tal-flus u li froda xi pompi tal-petrol. F'dawn is-snin kollha Nazzareno Dalli għadda minn martirju, tant li qed jikkunsidra li jiftaħ kawża fil-Prim Awla tal-Qorti Ċivili fuq ksur ta' drittijiet fundamentali tiegħu. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri kienu l-avukati ta' Dalli.